In-nefqa ġenerali fit-tieni parti tas-sena 2024 dik bejn Lulju u Diċembru kienet inqas minn dik tal-bidu tas-sena fir-ristoranti u l-istabbilimenti. Dan minkejja li dan il-perjodu tas-sajf u tal-miliet jattira ħafna aktar turisti u negozji lokali. Dan kollu ħareġ mis-tħarriġ li għamlet l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti u l-Catering f'Malta fost 250 persuna li għandhom total ta' 370 stabbiliment. Fejn fost l-oħrajn ġi stabbilit li kull persuna bħala medja tonfoq biss 22.47 €. Sħarriġ li sar minn Vincent Marmara wara li l-persentaġġ dawk li jonfqu 29 € jew inqas żdied, filwaqt li dawk li jonfqu bejn 30 u 74 € naqassew. 51.1% tas-sidien li rrispondew dan is-sondaġġ qalu li qed jaħsbu li fil-perjodu li jmiss bejn Jannar u Ġunju 2025 il-beħ se jonqos u ħadd minn dawk li wieġbu mod ibassar li l-beħ se jiżdied biktar minn 16%. Fost dawk l-aktar li qed jaħsbu li l-beħ se jonqos fix-xhur li ġejjin hemm l-istabbilimenti tat-takeaway, il-kiosks u l-food trucks. Interessanti wkoll il-fatt li 64.4% tal-konsumaturi kienu lokali filwaqt li 35.6% kienu turisti. Dan minkejja li dan kien il-perjodu li l-iktar jattira turisti lejn Malta. Dan l-istarriġ sab ukoll li l-ikbar sfidi għar-ristoranti kien l-impatt tal-Skills Pass, l-iskema tar-riċiklaġġ tal-BCRS u l-kollezzjoni tal-iskarts in ġenerali. Waqt din il-konferenza fejn kien hemm preżenti wkoll id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco għal darb'oħra ġimtenni li l-ikbar priorità tal-lejs tibqa' lill-VAT fuq l-ikel tonqos minn 18% għal 7%. Matul dan il-perjodu wkoll bħala medja tkejjel tnaqqis ta' 1.2 fil-profitti. Filwaqt li meta mistoqsija dwar jekk jinvestewx, 83% qalu li le. Li sarix wara wkoll nuqqas ta' rieda biex isir investiment fir-ristoranti tagħhom stess, fejn 68.2% qalu li mhux lesti li jinvestu fit-12 il-xahar li jmiss. Intant ftit inqas minn 70% tal-pagamenti mill-konsumaturi tħallsu bil-kard u ftit iktar minn 30% ħallsu b'cash.